Aktar minn xahar wara li l-kelba Star instabet midfuna ħajja marbuta u btir frasa tressa l-qorti r-raġel li wettaq dan l-att ta' moħqrija. Alfred Vella bidwi ta' 44 sena minn Birżebbuġa ammetta mal-ewwel fil-qorti li wettaq dan l-att u ħareġ li l-kelba kienet ilha 14-il siegħa midfuna ħajja. Huwa qal li l-intenzjoni tiegħu kienet li joqtol lill-kelba bl-isem proprju ta' Buttons għaliex din kienet xieħa u li kieku ħadha d-dogs home dawn kienu se jagħmlu l-istess. Vella nstab ħati wkoll li bena arma tan-nar li ma tagħmilx ħoss bl-iskop li jikkaċċa b'mod illegali. Fil-qorti huwa nstab ħati ta' dan kollu u nagħta sentenza minima ta' 3 xhur priġunerija, multa ta' 10,000 euro u sospensjoni tal-liċenzji taż-żamma ta' armi għal sentejn. Fil-qari tas-sentenza l-Maġistrat Edwina Grima filwaqt li notat li r-reat kien wieħed serju dak ta' moħqrija eżaġerata fuq annimal batti krudili, madankollu qalet li ma tistax tissodisfa l-lajta tan-nies hemm barra għal-pina aktar ħarxa. Qalet ukoll li l-qorti ħadet in konsiderazzjoni li l-akkużat ammetta mal-ewwel u li għandu kondotta nadifa. Bil-verdett u s-sentenza mogħtija fil-qorti kien maħsub li l-kapitlu tal-istorja ta' Star jingħalaq hawnhekk, iżda l-akkużat appella mis-sentenza u għaldaqstant il-każ ser ikompli jinstema' fil-qorti. Barra l-bini tal-qorti nġabru n-numru ta' persuni li mal-liraw l-akkużat bdew jgħidulu kliem dispreġġattiv għall-att ta' moħqrija li wettaq. Alfred Vella huwa l-istess persuna li aktar kmieni dan ix-xahar kien indikat minn ċertu Carmel Sacco minn Ħarkirkop bħala il-persuna li seta' wettaq l-att krudili fuq Star. Dakinhar iżda fil-qorti Sacco kien qal li r-rapport li kien għamel kien wieħed fals biex issa ir-riżulta li dan kien minnu.